Intom it-tarka ta' pajjiżna, Malta trod ħajr lil kull wieħed u waħda minnkom li tirriskjaw ħajjitkom u saħħitkom biex tipproteġu lil pajjiżna. Grazzi mill-qalb, intom l-Armata ta' Malta. Kien dan il-messaġġ li għadda l-kap tal-Partit Nazzjonalista Idin Delija waqt żjara li jagħmel fil-kwartieri tal-Forzi Armati ta' Malta. Idin Delija flimkien ma' deputat Beppe Fenek Adami żar it-tliet taqsimiet prinċipali tal-Forzi Armati u ringrazzjhom tax-xogħol li qed jagħmlu aktar u aktar f'dan iż-żmien ta' emerġenza nazzjonali. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega kif l-Oppożizzjoni tappoġġa l-inċentiv finanzjarju li se jingħataw is-suldati Maltin li qed jagħtu servizz kruċjali f'mument tant straordinarju. Ħeġġeġ lill-Gvern biex jieħu l-miżuri kollha meħtieġa sabiex iħares is-saħħa tal-membri tal-Forzi Armati billi jipprovdilhom tagħmir mediku protettiv ħalli jipproteġu saħħithom mill-imxija tal-COVID-19. Idrin Delija qal li ħafna drabi pajjiżna qed iġor piż kbir kumparat mar-riżorsi li għandna, anke meta wieħed jiftakar li territorju marittmu huwa kbir ħafna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq fuq il-ħtieġa li pajjiżna jingħata aktar għajnuna mill-Unjoni Ewropea sabiex inkunu nistgħu nkomplu nassu b'mod aktar effettiv il-frontieri tagħna u dawk Ewropej. Il-Brigadier Jeffrey Kurmi flimkien ma' uffiċjali għolja oħra tal-Armata spjegaw li Idrin Delija l-operat ta' taqsim differenti tal-Forzi Armati fil-waqt li urew ir-riżorsi li jaħdmu bihom l-iskwadri marittimi u dawk tal-ajru. Tul iż-żjara fi taqsima marittima Idrin Delija tela' abbord il-Patrol Boat P-61 u diversi uffiċjali spjegaw l ukoll dwar il-ħidma importanti ta' din it-taqsima fosthom operazzjonijiet ta' tiftix u salvataġġ u operazzjonijiet kontra traffikar ta' droga. Idin li għaltaqa wkoll ma' membri tal-AFM fi taqsima tal-Airwing li tot mal-150 membru. Zjara oħra saret li l-ewwel reġiment li qiegħed jassess iċ-ċentru miftuħ tal-ħfar li palissa jinsab magħluq fi kwarantina wara li diversi immigranti nstabu pożittivi għall-COVID-19. Din it-taqsima tal-Forzi Armati fost l-oħrajn hija responsabbli għall-assa fixed point, għall-mobile patrols u għall-interventi oħra fuq l-art. Fi tmiem din iż-żjara Idrin Delija tenna li l-poplu Malti jara fis-sem kruċjali tal-armata biex tħares is-sigurtà ta' pajjiżna, armata li toffri serħan il-moħħ lill-poplu kollu.